Ma taqta' xejn il-kriżi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran kif dawn is-sigħat saret evakwazzjoni ta' żewġ nisa u l-qraba tagħhom minn fuq il-vapur tal-Open Arms wara li sar magħruf li jeħtieġ jingħataw attenzjoni medika speċjalizzata. B'kollox 8 immigranti ġew evakwati lejn Malta sabiex familji ma jinfirdux. Dawn iddaħħlu f'xatt it-Tiben għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar. Il-bastiment b'madwar 160 persuna abbord jinsab wieqaf ftit il-barra mill-gżira Taljana ta' Lampedusa. Bl-NGO tajt li għandha 160 raġuni sabiex tkompli tissielet u ssalva l-ħajjiet. L-Italja min-naħa tagħha qed tibqa' żżomm pożizzjoni jibsa bil-Gvern Taljan ma jrid jaċċetta l-ebda vapur tal-ebda NGO. B'kuntrast, din mhix l-ewwel darba li l-Gvern Malti aċċetta immigranti minn fuq bastimenti tal-NGOs. Fi żviluppi oħra l-Kummissarju tat-Tfal Pauline Micheli esprimiet it-tħassib tagħha dwar dan il-każ u qalet li l-ħarsien ta' dawk kollha fuq il-vapur, speċjalment it-tfal u l-minuri li jinsabu waħedhom għandu jisboq kull argument politiku li qed iżomm milli dawn in-nies jisbarkaw b'mod sigur. L-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal qiegħed jappella lil mexxejja politiċi kollha kemm dawk f'pajjiżna kif ukoll Ewropej sabiex ikunu solidari u jikkoperaw fuq livell umanitarju biex il-ħajja ta' dawn in-nies tiġi mħarsa u jitħallew jisbarkaw.